Il-Ministru Owen Bonnici ittevenda 17,000 euro fix-xahar li ħal Prim Ministru Robert Abela billi prova jiġġustifika din iż-żieda fil-ħlas li jingħata kuntratt li nkixef mill-midja indipendenti. Ma tgħid il-Prim Ministru li ħadek iċ-ċifra dik il-paga minħabba li jaħdem fil-weekends taqbel miegħu? Jiena il-Prim Ministru naf li qed jagħmel xogħol tajjeb immens. Dokumenti li wassilu għand Times of Malta fl-aħħar jiem ikkonfermaw li għal 6 snin sħaħ sa ma daħal f'Kastilja bħala Prim Ministru, Robert Abela kienet jitħallas minn butna 17,000 euro fix-xahar għas-servizzi legali li kien jagħti l-awtorità tal-ippjanar. Dal-iskandlu ħoloq inkwiet kbir fost il-Ministri tal-Gvern b'dawk li appoġġjaw il-Joseph Muscat isibuha diffiċli ferm jiddefendu dak li għamel Robert Abela. Net News saqsa aktar domandi l-Ministru Owen Bonnici fej spiċċa jgħidilna li l-poplu hija tigawdi il-miljoni. ċifri ta' investiment li tajna biex il-pensjonanti jiżdiedu. Nsaqsik fuq iċ-ċifra ta' Robert Abela u kif ukoll iċ-ċifra ta' Carmen Ċantar. Inti xi twieġeb bħal dawn, meta tagħmel paragun, ma tħoss li huma ċifri ngħidu sa ċertu punt assurdi li l-poplu Malti qed jieħu biss ftit żgħira meta mqabbel ma' dawn iċ-ċifri? Inti saqsejtni fuq iċ-ċifri u tinwiġbek fuq iċ-ċifri. Jiena nirreferika ċifri għal miljuni li vvotajna. Meta fil-verità ħafna nies lanqas qed iwasslu sal-aħħar tax-xahar kaġun ta' żieda enormi fil-prezzijiet.